F'pass ieħor lejn sistema ġudizzjarja aktar umana u sensittiva, l-Aġenzija s-Servizzi tal-Vittmi tal-Kriminalità, il-VSA, nediet żewġ servizzi ġodda li jindirizzaw waħda mill-akbar sfidi prattiċi li jiffaċċjaw il-vittmi x'jiġri mill-maħbubin tagħhom meta jkollhom jiġdu fil-qorti. Min issa l-qudiem il-ġenituri bit-tfal taħt 3 snin jistgħu jużaw servizz ta' Childcare b'xejn f'4 ċentri madwar Malta u Għawdex, inkluż f'Santa Venera, l-Imrieħel u l-Arp. Dan is-servizz se jkun offrut lil ommijiet jew missirijiet li huma klijenti tal-Aġenzija u jkun attivat permezz ta' notifika qabel id-data tax-xhieda. Min-naħa l-oħra l-vittmi li jieħdu ħsieb anzjani, persuni b'diżabilità jew dipendenti vulnerabbli jistgħu japplikaw biex carer ċertifikat imur fir-residenza tagħhom waqt li jkunu l-qorti. Dan is-servizz ukoll se jingħata b'xejn u jkopri l-ħin qabel u wara x-xhieda. Il-Ministru għall-Intern Bajrin Kamilleri tenna li dawn is-servizzi huma parti minn viżjoni li tpoġġi lil bniedem fiċ-ċentru u fakkar li sa minn meta twaqfet l-Aġenzija fl-2020 diġà għenet aktar minn 4,000 persuna. Dan il-mod qed naraw li verament nibqgħu nassistu u nkunu viċini, vittmi fis-soċjetà tagħna u naraw li ma jkunux vittmi tieni darba. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Brian Farrugia żied li dawn l-inizjattivi huma mfasslin skont il-ħtiġijiet reali tal-vittmi biex iħossuhom siguri u jistgħu jgħidu x'ġara b'mod seren u ċar għax ix-xhieda tagħhom hi kruċjali biex issir ġustizzja vera. Ħajkonna persuni li huma vittmi mitluba jxedu l-qorti se jkollhom is-servizz ta' Childcare b'xejn offrut mill-Aġenzija b'mod partikolari għal etajiet żgħar kif ukoll se jkollna carers li se jkunu qegħdin disponibbli fid-djar ta' min għandu bżonn is-servizz sakemm dawn jagħtu xhieda tagħhom fil-qorti. Is-servizzi l-ġodda jikkumplementaw l-għodod diġà eżistenti li toffri l-Aġenzija fosthom linja ta' appoġġ miftuħa 24 siegħa kuljum, servizzi ta' pariri legali u appoġġ emozzjonali minn professjonisti, akkumpanjament fiżiku għal vittmi meta jmorru l-qorti u l-aġġornamenti dwar il-każ. Minn barra hekk il-liġi l-ġdida f'Malta tippermetti lil persuna f'relazzjoni intima li tapplika biex tiċċekkja jekk is-sieħeb tagħha għandux storja ta' vjolenza domestika, miżura importanti biex il-prevenzjoni tkun aktar effettiva.